Xi qabelkom ħalli Inselmulkom sinjuri u nilqawkom għal ġimgħa oħra shooter. U isma' kif kollox qed jinbidel, Mhux kollox, intom jekk taraw xi ħaġa li nbidlet ibatulna fuq shooter@danusan.com. Jekk nagħmellek hekk x'tgħidli. Ma Transport Malta ġdakom Ja ħasra. Ġieli ngħidhom it-tliet xadini u rrif. Orrif għaxwet ma jara għaxwet ma jisma għaxwet ma. Taf minn fejn oriġinaw. Dak oriġinaw mill-Ġapan, hemm tempju li għandhom naqqax daw it-tliet xadini. Wieħed ma jismax ħażin, liħor ma jarax ħażin u liħor ma jitkellimx ħażin li hija xi ħaġa għall prosperità tal-bniedem. X'għandu bidluhom? Issa dawk kienu hemmhekk wilhom, issa żidu ieħor. Hemm ix-xadin ta' fuq il-mobile li hija xi ħaġa ta' dan is-seklu wkoll. Ma fuq il-mobile da jiksirhom kollha mela għax tista' tara ħażin. Però għad hemm it-tama jekk ma nwebsux rasna u nibqgħu nitgħallmu minn l-anzjani u aħna hekk se nagħmlu se mmorru nitalmu minn għandhom din il-ġimgħa wkoll ċentru tal-Active Aging. Illum ma tqajniex iċ-ċentru tal-inċenerativa tal-belt, imma ġejna l-barakka ta' fuq. Normali di. Aħna meta jibda jeqleb il-biċċa l-kbira noħduhom l-outings. Eżempju tal-belt niftehmu morru nieħdu kafe magħhom biex mhux dejjem l-istess rutina. Nagħmluhom sports day, neħduhom l-esplora, neħduhom buffet breakfast, jieklu. Tibitlu biex tagħmlu xi ħaġa interessanti. Eżatt, nieħdu l-opinjoni tagħhom dak li jixtiequ huma, aħna nikkuntentawhom. Kif taddu għandkom meta joħorġukom xi outing? Naħseb tajdu kelma jena. Inti ġieli mort eżempju outing l-esplora u hekk. Ejja. U joġbok? Ħafna interessanti ħafna ġifieri naħoloq dal-ċentru għax nisamilna ħafna ħbib. Jien ma kontna fil-ħadd. Missa ta' Mitt ħafna ħbib. Li mill-iktar outing favorita li għamiltu? Li monna. Dex ukoll għadok. Ara. Għax ma ninsjaqax. Ma nista ngħidu Ritjen għamilhom oħra. Ritjen tamlinna Ritjen. Iridu jitbedu minn Malta. Il-daw kien nies li qegħdin id-dar. Naħseb qed jgħidu bħalissa le minix tajba jew minix tajjeb biex immur fiċ-ċentru. X'tgħidulhom? Dorinu Ritjen jħajruna biex immorru magħhom. Kulħadd tajjeb li jagħmlulna. Ġifieri. U dejjem ħadna gost. Isimgħu minni mhuwiex wert toqgħod id-dar waħdek, ċemplu staqsu tistgħu wkoll iċċemplu fuq dan numru u tistgħu issibu erba' tiħbib sbieħ u rajt bħal daw. ċab xejfa. U issa li innaqsu f'taqxej li vjaġġar minħabba l-iskola u l-impenji tax-xitwa, il-kaptin tagħna jkun daqsxejn iktar relaxed. Il-Captain Jack Morgan tagħna. Ħallek fi daħal. Mela, iktar relax jonsu jkun. Hi Jack! Valent, dejjem taħsadni. Ma dejjem tinħassad inti ħasra. Ejwa, ma nistax nidraħ ismi qastem. Mela ħanibda ngħidatlek Captain Morgan. No, ma nixrobx. Inti Captain Jack Morgan. Mela, jienu, yes. Fiex nista' ngħinek? Isma' Captain bħalissa il-cockpit tkun miftuħa u xek. Mela kieku għad tidħol inti. Mhux hekk, imma waqt li qed itiru tingħala u xek. Yes, hija l-protokoll illi l-biba tkun dejjem magħluqa u tinfetaħ biss minn ġewwa. Estrina. Dik security u xek. Security, l-lok. Ngħidlek jien kull darba jkolli noqgħod niftaħ għal-ġem. Iġibuli dak it-tarax. Ninżel minn hemm kull darba. X'inti tajt? Le. Suppost minn ġewwa hekk tinfetaħ ħabba security biex ma jidħolx minn barra. Tajt lix tinfetaħ minn ġewwa u jien nieħdu l-kedet kollha? Mhux hekk. Ħanamilha mat-to-do list mela. Mela inti għandek to-do list? Ejwa, eżempju fit-to-do list illum fajt u ktibt biex nitfilhom is-seatbelt sign għax għamilt flight ta' 6 sigħat u nsejt nitfih. Ħanin, ara n-nies kif spiċċaw. Maqsuma. Kollok pipi qed ngħidlek għax inti bdew ragbew miegħu l-air hostess sewwa, issa bid-seatbelt fuq il-bladder iktar jiġak li pipi. Mhux hekk, isma' kurżità. Għax ġem nistaqsija, kif ajruplan ma jrux fl-ispazju? Very good technical question. Hu għosna da jamlu dan domandi
illi jien nkun naf nirrispondi ma mhux kulħadd jaf. Jien naf nirrispondi għax darba provide intella. Ġara. Inti għandek bżonn l-arja, because the plane flies with a cushion, qed tifhem? Issa malli tispiċċalek l-arja jkollha naqa' problema. Xi tkun? Fil-każ tiegħi ma ħsibx iktar arja u crashjajt. Ej, ħanina. It's an experience, so ta' x'ħoss jagħmel l-ajruplan malli jaħbab mal-art? Ma nafx. TI, peress li huwa Boeing, jagħmel Boeing, Boeing, Boeing. Ciao, Captain. Dinja di tal-lok minn ġewwa qatt ma ġitni f'moħħi. Oh, illum iġġibux dak għax naħseb l-lokka. U dak kien shooter tal-lum. Narawkom għada, senju. Darba weħilti jena bil-fraw li fidi, ġo lift. Isma ġeja, l-axħalna għal-10 jispiċċa l-programm. Għajdilu. Xej, kelli strawberry jam.